Fl-ħar 24 si għan stabu 211 kas ġdijt ta' koronavirus. Fl-istez mit persuna kienu dikjarati mfejqa bil kas jattivi jissa uma 1791. Danu it-tilet ju huma tull din il ġemali li kien reġistrat l-ola numru ta' kazi wara ħafna xur. Fortunatament, ma kienxen vitmi fl-ħar 24 si biex il-numru ta' vitmi baqa 471. Stabli situazzjoni fl-istare kif 22 palissa u marikoverati bitlita minnom fit taqsima tal-kura intensiva. Sarattant tkompla it-til-imu sa' nar il-ġima 167.322 inataw doza booster tal-vaċin.